Villaġġ uniku tal-miliet li se joffri memorji mill-isbaħ lit-tfal u lill-kbar. Kif il-Palazz Verdala fil-Busket se jerġa' jospita l-attività rinomata għal dawn iż-żminijiet festivi The Magical Illuminated Christmas Trail and Christmas Village. Dan il-villaġġ se jiftaħ il-ġimgħa u jibqa' għaddej sa 3 ta' Jannar li ġej. Minn bosta figurini ta' karattri ta' żmien il-miliet għal oħrajn aktar magħrufin, il-ġonna tal-Verdala qed jiġu mamrin b'armar dekorattiv u mlibbes libsa ta' dawl li żgur se ssarraf f'esperjenza unika. Sara Aquilina, l-organizzatriċi tal-attività, saħqet li din is-sena żdiedu l-attrazzjonijiet li wieħed jista' jara u jesperjenza. Attrazzjonijiet ġodda, kemm il-lanterns li aħna magħrufi għalihom ġifieri dawn l-istrutturi kbar u fantastiċi li jingħataw il-ħajja permezz ta' dawl, kif ukoll attrazzjonijiet ġodda lil minn dan lanterns ġifieri għandna pereżempju biċċa mill-Forest Sedin neqilbu għal din id-disco forest b'ħafna disco balls u lasers u għandna kollox interactive flimkien mad-diski tal-miliet naqri iktar qabbiti ngħidu hekk. Għandna biċċa wkoll ta' interactive spheres li huma bla lent tad-dawl madwar matul il-passaġġ kollha li huma interactive kif ukoll ma' sound. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono u ċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Charles Manjon li apprezzaw is-sbuħija ta' din l-attività waqt li fakru li wara din l-attività eman mill-aktar nobli. Dan hekk kif parti sostanzjali mill-beħ tal-biljetti se tmur għall-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Il-biljetti jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit illuminatedtrailmalta.com jew minn fuq is-sit showshappening.com.